Il-mexxej Laburista Joseph Muscat għażel li qatta' s-sibt war nofsinhar iżur il-monumenti tal-Festi Nazzjonali ta' Malta u jpoġġi girlanda quddiem kull monument. Il-ġurnalisti jissejħu biex jiltaqgħu il-Birgu quddiem il-monument tal-Ħelsien. Hemmhekk Muscat poġġa l-girlanda quddiem il-monument ta' jum il-Ħelsien. Wara l-uffiċjali tal-komunikazzjoni tal-Labour Party għallulna li Muscat se jkun qed ipoġġi aktar girlandi il-Furjana u l-Belt quddiem il-bqija tal-monumenti tal-Festi Nazzjonali. L-ewwel Muscat mar quddiem il-Monument tal-Indipendenza, imbagħad il-Belt quddiem il-Palazz tal-President fejn hemm il-plakka li tfakkar jum ir-Repubblika, il-Monument tal-Vitorja ftit metri l-bogħod biex imbagħad Muscat mexa tul triq ir-Repubblika sal-ġnien ta' Hastings fejn hemmhekk poġġa girlanda quddiem il-Monument tas-7 Ġunju. Mal-medja Muscat qal li qed idur il-monumenti nazzjonali biex juri kemm verament irid għaqda nazzjonali u qal li daħal fil-politika biex iwassal dan il-messaġġ. Dħalt fil-politika għax nemmen dan il-messaġġ. Dan is-sazzjon fakkar lil Muscat li huma daħalx fil-politika bħala mexxej Laburista, iżda ilu attiv fil-Malta Labour Party kemm bħala ġurnalista Super One, membru fil-Forum Żgħażagħ Laburisti, kif ukoll parti mill-amministrazzjoni Laburista fi żmien Alfred Sant. Fil-karigi li kellek qabel fih dan il-Partit Laburista kont waslu dan il-messaġġ anke taħt Alfred Sant? Dejjem f'kull ħin illi u nemmen u dejjem kont konsistenti fil-messaġġ tiegħi. Dikjarazzjoni li tikkontrasta ferm ma' dikjarazzjoni oħra ta' Muscat. Mistoqsi minn dan l-istazzjon jiddispjaċihx b'xi dikjarazzjonijiet li forsi ġili qal fil-passat, Muscat wieġeb fin-negattiv. M'hemmx dikjarazzjonijiet li forsi tajt jiddispjaċik li ġili għadthom qabel għaliex ma kinux in line ma' dan messaġġ ġifieri. Ma jidher li laqat bi kliem ipprovajt inweġġa personalment il xi ħadd. Dak li nkun qiegħed nagħmel, dak li nkun qiegħed ngħid huwa dejjem immirat mhux biex nattakka personalment il xi ħadd u ma jidher li qatt għamilt dan kollu imma tkun bħala kritika politika. Għal dawn l-attivitajiet fil-Birgu, l-Furjana u l-Belt ma kien hemm l-ebda uffiċjal ieħor tal-Labour Party akkumpanjaha lanqas id-Deputy Leaders Tony Abela u Lewis Grech.